kulu tpaxxa għax minn hawn ġol kaxxa. Espressjoni li kemm il-darba nisimgħu tidwi minn fomm il-Maltin. Madana kollu fortunatament ħafna jażlu li ma jagħtux każ dan il-qawl u jażlu li jgħixu ħajja aktar b'saħħitha permezz tal-eżerċizzju fiżiku. Is-sur Mark Lewis li huwa atleta kif ukoll trainer professjonali spjegalna kif ħafna jersqu lejn il-ġimgħa l-ewwel darba għaliex il-ħwejjeġ ma jidħlulhomx. Madankollu hemm raġunijiet oħra li jwasslu persuni lejn l-eżerċizzju fiżiku. Il-ġim iressaq ħafna nies differenti. Kemm li naħdem hawnhekk għall-inqas l-iktar affarijiet komuni li resquhom lejn il-ġim hija jew għax il-ħwejjeġ mhux qed jiġuhom iktar. Jew sfortunatament ikunu ħallew ħafna żmien u jkun bagħthom mit-tabib, ġifieri ikollhom bżonn ta' bidla għax it-training mhux ġast tal-apparenza, it-training jagħmel ħafna iktar ġid milli kemm naħsbu. Is-Sur Lewis kompla jispjega li hekk kif l-eżerċizzju fiżiku huwa importanti, madankollu dieta tajba hija kruċjali sabiex wieħed ukoll ikun jista' jnaqqas mill-peace tiegħu. Tieħu parti kbira l-ikel, ġifieri l-ikel jiġi qabel il-ġim. Naraħħa idaq xejn utli jekk tiġi ġim mit-tnejn sal-ġimgħa imma mbagħad għandek jekk tiġi sija minnhom mit-tnejn sal-ġimgħa u għandek 23 sija mbagħad. U tikol li trid ma tirregolax l-ikel idaq xejn diffiċli. Jiena tal-opinjoni l-ikel l-ewwel u mbagħad il-ġim. Ovvjament dejjem flimkien id-dawk jitfid. Mark temm jgħidilna li għall-eżerċizzju fiżiku m'hemmx età. Qal li fil-ġim jara nies ta' kull età li kollha kemm huma jagħmlu ħilithom sabiex jieħdu ħsieb ġisimhom bl-aħjar mod possibbli.